għal dawk li interessaw ruħhom fil-nefqa tal-gvern bħala ċittadini u jirkun jiridu jaraw l-istatistika, hemm ħafna modi kif wieħed ikun jista' iġib din l-informazzjoni. Però ikolli nammetti li hemm faċli biex fa wieħed wara li jara ikun jista' jevalwa l-andament kif ikun fil-fatt sejjer. Nihdu aħna l-NSO. L-NSO ta' toħroġ statistika li tiġi minant it teżor L-istess it teżor għandu l-istatistika tijaw li joħroġ kull xar dwar dak kollu li jidħol u dak li joħroġ minn ministeri u dipartimenti tagħhom. Pero din l-informazzjoni tati minna nifisa stampa hija reali, hija fatwali. Pero ejja nieħdu l-ewwel punt. L-ewwel punt huwa li t teżor fejn jidħlu il flus u joħorġu il flus kollha tal-Gvern huwa bħal ma ngħidu huwa cash register. Viri inti għandek kaxxun, jitħlu flus fiħ, tnizzel xie kun diħel kull darba li jitħol u l-valur u l-istess meta joħroġ. Pero, u emmu kol fatturi, u dan għalekna nitkel il mudwar il-konsolidat, cash flow u accrual, u forsi mbaħt dak li kun jibda ikun uh, ftit konfus fuqa, il-fattuwa il-li jistajat il-kas il-li jinti ta' spiża li inti ma tħallas dak il-ħin, u ma jħorġuġ flus minn dak il-cash register dak tista triq u tħallas sa' sena ta' wara. Jew nkella ta' nefqa fuq pilloli li jistess jitħalsu xur wara. Jew nkella għandak id-daħal flus u inti ma d-daħalom xdak imma id-daħalom xur wara. Il-l-spiza tkun reali ta' dik li naraw fil-cash register, le, l-spiża reali tal-gvern hija meta saret in-nefqa, meta saret it-triq, meta il-pazjenti ħadu il-pilloli li xtrom il-gvern. Alla volja ma jkunux għadhom kem tħallsu. L-istess jekk kem kirja li nafu li sandaħlu dis-sena u għadha ma daħlitx xorta għandha tidħol għaliex dik hija revenue tal-gvern. U għalhekk, it-tieni stampa la l-ekruil. Ġifieri l-ekruil huwa l-mod li accountants em, inizlu il-veru spiza u l-veru nefqa ta' Ġbidi, l-ewel stampa li kunħa teżor ġol cash register, hija rip il-verita, pero mi il-verita preċiża. L-istess, jek inti jumbat sa' tibda xebba, ma' sa' ħafna xebba. Ħafna nies hu l-ekonomisti, iċebħu dan iċar ma' s-sena l-ohra, ma' xar l-istess xar ta' sena l-ohra ħalli inti t-prova t għabbel dak li għadulu like with like. U inti kollok ftit ideja, jek n-nefqa taj tajt zdiedet, bħamsa fil-mija, fil-mija, u għemek tibda t valwa Imma jek inti għal din s-sena d-ġa i-budget jajt somma li t-sat zdiet bħamsa fil fuq s-sena l oħra u fil-fat inti infat 5% iżjet mis-sena l-ohra. Mwinti jemiexi mal-budget, Ġifir memx xej ħazin illi nefqas dijedet 5% fuq s-sena ta' qabel, jek inti kon tippja najt u stmajt u budget jajt u fil-budget ħabbarta u għallokajt il-flus u taf li deħlin, u għallura jem metodu jħor il-li minn flok iċċebbaħ din s-sena ma s-sena ta' qabel, tista xebbaħ dan iċċar ma dak iċċar kif stmajtu fil-budget. U dak u għammek u għammetodu kif inti tista t jek kien nefqa zdidġ. Tkun zdidet jek inti taqbez dak li pjanajt fil-budget. Issa l-sfortuna ija illi din t-tini wahda ija aktar sofistikata u mux faċ li li għamela bnidem fitri jew jek inti ma jkollokx metodi sofistikati biex tara il-dak list majt fil-budget illi fil taħna ma namluwix kull xar u ma dak fil-fatt intefqet fil-xar l-istatistika nipruvaw kem jista' jkun u fil-fatt qegħdin hemm proposal li jbidlu il mod kif jipprezenta biex jagħmluh iktar informativ. Huwa importanti fid-dinja tal-lum li kulħadd mhux biss in imma il medja ikunu jistaw jiskrutinizzaw in-nefqa u tħul tal-gvern biktar informazzjoni biex il-kontribuzzjoni tagħhom tkun iktar effettiva u allura iż-żomm fuq kollox li l-gvern inċekk għal-eġ dawnu flus ta' taxpayer li huwa fl l-interessi li kun jgħaf kif ikunu għedin jintefqu. Njgħaf hawnhekk un